Il-General Workers Union laqet b'sodisfazzjon kbir l-aħbar li l-kumpanija tal-istampar tal-flus Belarus se tibqa' f'Malta u tkabbar l-operat tagħha skont kif tħabbar aktar kmieni din il-ġimgħa. Għal dan David Darmanin, segretarju tat-Taqsima Teknoloġija, Elettronika u Komunikazzjoni fl-istess Union, li spjega wkoll kif dan huwa kuntrast qawwi mad-dikjarazzjoni li l-kumpanija għamlet sena ilu meta kienet se tneħħi 300 ħaddiem. Meta tikkonsidra li matul din is-sena kellna ħafna mill dawn il-ħaddiema li kienu ħajkunu mill-qotin u ovvjament tista' tifhem u taħseb kif il-moral tagħhom kien baxx bil-abilità tagħhom u bil-ħiliet tagħhom daw fejn aħna bħala Workers Union konna qed nagħmlu l-almu tagħna wkoll fuq dis-sitwazzjoni, però l-mertu ħafna minnu jmur għal dawn il-ħaddiema li baqgħu għaddejjin u ħarġu wkoll fejn mis-sajts kollha li l-kumpanija kellha kienu qegħdin it-top. Mal-aħbar li l-kumpanija kienet se tneħħi dawn il-ħaddiema kollha l-Union żammet l-impjiegi bħala priorità. Darmanin spjega kif il-General Workers Union żammet komunikazzjoni kontinwa mal-kumpanija biex tissalvagwardja kemm jista' jkun impjiegi. Li jużgur huwa li fil-jiem li ġejjin ħanamlu l-komunikazzjoni tagħna mal-kumpanija se tkompli għaddejja u nittamaw li anka jista' jkun li jkun hemm xi komunikazzjoni wkoll mal-gvern. Issa anki bl-introduzzjoni ta' Crane Currency il-qasam tal-istampar f'pajjiżna kiber f'daqqa u se jkun hawn iżjed opportunitajiet. Darmanin qal li f'dan is-settur il-kompetizzjoni għandha tintlaqa b'mod pożittiv u ma dan kiber ukoll il-bżonn ta' ħaddiema mħarġa fis-settur li qed ikun indirizzat bl-introduzzjoni ta' kors prattiku fl-Emcast. Workers Union dejjem għafset fuq l-apprentistat u għalhekk tilqab sodisfazzjoni li se jsir dan il-kors u nħeġġu minn hawn li anka fejn jidħlu oqsma oħra ta' xogħol importanti li fejn l-Emcast tipprovdi dat tip ta' courses il-ħaddiem għandu jidħol għalihom.